Is-Segretarjat Parlamentari li taħtu taqa' r-responsabilità tal-anzjani taħt it-tmexxija ta' Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Cielelis s'issa għadu ma fetaħ l-ebda investigazzjoni indipendenti brabta mal-allegat każ ta' stupru fid-dar tal-anzjani fl-Imtarfa. Ikkonferma dan l-istess Agius De Cielelis li meta mistoqsi minn Net News iddikjara li s'issem biss l-investigazzjoni tal-Pulizija. Il-persuna li wettqet dan il-każ ma tistax tidħol fil-proprjetà tal-Gvern sakemm l-investigazzjoni tal-Pulizija tiġi fil-konklużjoni tagħha. Once li jkun hemm il-konklużjoni tal-Pulizija mbagħad naraw aħna x'passi oħra nistgħu nieħdu. Kien Net News li żvela dan il-każ fejn jidher li mara ta' 23 sena li taħdem bħala cleaner fid-dar allegatament sfat aggredita u stuprata minn kerer li jidher li huwa barrani u jaħdem fl-istess dar. Dwar il-każ li seħħ il-ħadd tal-ħabta tal-10 ta' filgħodu, is-Segretarjat ikkonferma biss wara r-rapporti tas-sit netnews.com.mt. L-investigazzjoni tal-Pulizija bdiet wara li l-allegata vittma infurmat li l-amministrazzjoni tal-istess residenza u s-superjuri tagħha għamlu rapport.